Sridan Stefanovic, Serb ta' 42 sena, ġie kkundannat 5 snin ħabs wara li ammetta li għeddet lil ġirien u lill-uffiċjali tal-pulizija li marru fuq il-post wara li ntalbet l-għajnuna tagħhom. Is-Serb kien akkużat ukoll li kellu armi fl-appartament fejn kien jgħix li ma kienx qed jieħu ħsieb lill-annimali f'daru kif jixraq u li naqas li jħares il-kundizzjonijiet imposti fuqu f'każ ieħor. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat li l-pulizija irċivit rapport li kien hemm raġel qed jargumenta u jgħeddet lil nies u li anke kkawża ħsarat fuq xi karozzi. Meta l-pulizija ħabtet fuq il-bib ta' residenza tar-Serb huwa fetħilhom b'sikkina f'idu. Kawża ta' hekk il-pulizija daħlu f'appartament ieħor fejn wara li jingħataw l-ordni biex jitlu fuq l-akkużat sabu lis-Serb Center immirat lejhom fejn qalilhom "Today I die and I will kill you all". Il-pulizija damu ma' sitzijat f'negozjati ma' Serb sakemm eventwalment ċeda f'idejhom. Wara li semmet is-sottomissjonijiet kollha u anke rat il-fatti li l-akkużat kellu problema ta' droga, il-maġistrat Marcin Farrugia kkundannat lill-akkużat 5 snin ħabs u ġie mmultat ukoll 15,000 euro.